Inti it-tieni darba jew l-ewwel darba li mort il-missjon? Ħames darba. Il-ħames darba. Ħames darba. Bis-serjetà. Kemm dan jiġi darbtejn? Le, saret ta' kull sena issa. Saret ta' kull sena, ġifrilek ħames snin. Ekku. Itmur il-missjoni. U din is-sena fejn mortu? Din is-sena morna l-Kenja, proprju ġewwa Wema, u għamilna xogħol ta' hemmhekk. Intu għandkom grupp. Għandna grupp jismu Mużungu Mixin, aħna grupp ta' ħbieb. Kolla kena l-istess ħsieb, xewqa, u għad nisman l-għanitilaw kull sena, għax ma namlux għaqda u bdila dan kun nistaw nejnu ktar. Ġifri laqdija ta'kom. Laqdija ta'na, eżatt, laqdija ta'na. Ġifri mux parti minn xi grupp missjonarju ieħor. Waqqaftu għaqda intu. Waqqafni aħna biex inkunu nistaw nejnu iżjed qajmu ktar awareness ta' xaw madwarna. U tagħmlu ħafna karbuzzejs u ħafna attivitajiet. Attivitajiet u bjew. Matul is-sena u dbeq. Ta' kollox nagħmluha. Biex tiġbru fondi. Profondi, ħallin meta nitilgħu u nagħmlu proġetti differenti, pereżempju din is-sena bnejna dar, halfway home, ġo dan il-post jismu Wema, f'dan il-compound hemm konvent, hemm klinik, biex iż-żgħażagħ jiġu hemmhekk jingħaqdu, jkomplu bl-iskola u speċjalment ikun hemm seminaristi, jiddiskutu diversi attivitajiet li fejn jistgħu jgħinu l-komunità. Għaliex aħna nemmnu fl-edukazzjoni. Ġifieri tibda biż-żgħażagħ u bit-tfal, għaliex dak huma l-futur. U ma jisaw jibidlu il-mod kif qegħdin jgħixu, u nerfgħu nibdew. U kollha żgħażagħ intom. Aħna kollha żgħażagħ eżatt. Kollha żgħażagħ ġifi tagħmlu avventura. Però l-avventura servi avventura tal-ġid ukoll. Rajja għandna xi filmati hemm min-naħa tad-direzzjoni wkoll hemm tad din l-esperjenza, però sabiħa hija li hemm beru mbagħad hemm qablet it-talent tagħha, ovvjament hemm tal-kant, ma' kanzunetta relatata tal-miliet u proprju għalhekk x'taqnik illi tkun hawnhekk hemm illum. Għaliex inti mort lura ħafna fis-snin u għamilt il-kanzunetta ninnila tibki xi żjed li ovvjament kulħadd jafa, però tajta it-twist tiegħek u tajta il-verżjoni tiegħek. U fija daħħalt filmati, hawnhekk qegħdin naraw filmati meta għandkom propju. Hawnhekk Wema. Hawnhekk fejn għamilna l-proġett, hawn beda jurina li għandu dar oħra li sfortunatament ma tistax tintuża. U aħna nixtiequ li fil-proġetti li ġejjin nkun nistgħu ngħinu biex din id-dar li bnejn aħna. Li qed naraw issa, qegħdin nibnu aħna din ngħidu. Kemm dom twember? Domna tliet ġimgħat, is-soltu mmorru anki xahar. Imma x-xogħol din is-sena kien irek qegħdin immorru tliet ġimgħat. Allura morna hemmhekk bnejna hawnhekk qiegħda nnaddaf u nagħmel. Nagħmluha ta' kollox. Int ma tiddejjaqx mit-tidejk inti. Le ma tiddejjaqx. Jiena nafek inti tagħmel kollox. Kollox, ġifieri m'hemm s-affarijiet. Li hemm bżonn isir. Li hemm bżonn isir. Ekku, u esperjenza wkoll li xtejnhom jisbgħu it-tip ta' kif jibnu għa totalment differenti minn tagħna u li jaraw li jenna din ngħinuhom għal huwa privileġġ. Isma' l-missjoni ma' barra bissa mela x'għandi bżonn imbajjat il-kamra ta' barra. Anke inti Jason, għax dan issa biżi bil-klib, Division 7, bit-tfal. Tibri tkun tiġi tbajjadlu naqra. Mhux problema, mhux. Ma ngħidux fejn nistgħu ngħinu. Le, ġifieri kienet esperjenza totalment differenti din is-sena għax mittidejna iżjed. Issa jiena naf li inti tħobb ħafna tfal u meta tmurna fl-ittella anke ritratti ma timmissjahomx hemm. Ħafna, naħseb fihom kuljum. Vera? Kuljum naħseb fihom, speċjalment anke meta. Tkun ibsa hekk pereżempju biex tiġi lura. Ejja, tkun ibsa, kollok abtit, mhux biċċajt, kollok abtit, taqbad il-bagalija, tneħħi kull ħaġa li għandek, li kun ftit, li kun fadlinna. U ġġibhom kollha miegħek għaliex tkun taf li tista' tihom ħajja ħjar. Ftit. Ftit, hija taswit il-qalb tħallihom hemm. Ibsa, ibsa. Hawnhekk qegħdin naraw kif għedna xi filmati minn din l-esperjenza, però ħalli l-direzzjoni ituna din il-kanzunetta. Ninnila tibki xi żjed. Għaliex din is-sena ddeċidejt illi l-għonet għandna format differenti ta' din il-kanzunetta. Ġifieri anke alright, il-klim huma l-istess, il-melodija m'għandha naqra twist differenti. U daħħalt il-filmati mill-esperjenza tal-missjoni. Ninnila tibki xi żjed hija l-alabaj lil-Ġesu biex ma jibkix. Issa jiena f'ninnijat ninnula tibki xi żjed. Ninnu tfal tal-bambin, ħallu ħalina l-bikja għax aħna l-mitinbin. Għaliex jiena meta kont hemmhekk stajt nara lil Ġesu f'dawn it-tfal. Dawn it-tfal twildu fil-faqar, qed jgħixu fil-faqar, ħafna nies ma jafux bihom. U l-unika ħaġa li għandhom fiċ-ċert li jistgħu jżommu huwa dak il-mument li qegħdin jgħixu fih, m'għandhom xejn iżjed. U xtaqt inqajjem awareness għaliex din id-diska tfakarni fihom. Ġifieri jiena xtaqt li n-nies jifhmu dak kollu li qed inkanta bil-viżwali li xtaqt nurihom. Unaħseb wasal tajjeb. Ejn naraw jiena ħafna nies diġà rawha fuq Facebook u fuq siti soċjali, ħanħalli f'idejn id-direzzjoni tagħna biex naraw il-kanzunetta ninnila tibki xi żjed bl-interpretazzjoni ta' Ember.
Pro settember u pro set l-ittim tijak illi ħadem fuq din il-kanzunetta, xinu ma l-pjanijiet jekk għal-2018 jekk għandek xi ħaġa li qed tberrem f'moħħok u li tkun tista' ġew il-kantanti u l-artisti jekk ikun qed jgħidlek ma nista' ngħid xejn. Xi ħaġa li terġa' tmur il-missjoni. Neġa' missjoni żgur dik ġa lesta bil-pjanijiet kollox. Taf fejn sejrin is-sena din jgħidlek. Din is-sena m'aħniex ċerti fejn ħammorru, probabbilment ħankomplu l-proġett tagħna ġewwa l-Kenja, ma nafu l-perjodu fejn ħammorru li huwa f'Awwissu. Qed iberrnu ħafna affarijiet f'moħħi, qed naħdem fuq materjal ġdid biex forsi jekk il-bambin irid noħroġ album ieħor u qed naħseb biex nagħmel proġett imma vera mhux se ngħidlek. Imma ħajkun interessanti mhux ħażin. M'għandix dubju. Kertentni. 2018. Ma naqaf qatti, dejjem għaddejjen, il-mużika ħajti jiġifieri nibqgħaddej. Dis-sena li naf ċert illi qed inħejju ruħna l-America's Got Talent f'Marzu għankunu San Jose, ġifieri nut-tim tiegħi għall-audition hemmhekk, ġifieri ma iktar minn hekk xogħol u Malta. No,